Is-sibt wara nofsinhar grupp ta' 17 persuna selmu lil familjari u ħbib tagħhom hekk kif telqu sabiex jiffaċċjaw l-isfida li jitilgħu fuq il-muntanja Kilimanjaro fit-Tanzanija l-Afrika. Din se tkun it-tmien darba li grupp Malti se jieħu sehem f'din l-isfida mill-iktar diffiċli li se ddum madwar 12 il-ġurnata. It-tim issa jasal f'Kilimanjaro nhar it-tnejn u wara ftit ġranet ta' orjentazzjoni jibda l-attentat sabiħ. Il-ħsieb wara din l-isfida se jkun sabiex tinbena skola ta' kindergarten fl-Etjopja. Din l-iskola se tiswa madwar 65,000 euro se tkun dedikata lil personalità Maltija Nirvana Zoppardi li tilfet il-battalja tagħha mal-kanċer is-sena l-oħra. Tkellimna ma' Keith Marsh, il-koordinatur tal-Kilimanjaro Challenge li fissrinna l-ħsieb wara dan il-proġett. Jiena u Nirvana kellna amicizzja ġifieri tul is-snin, iltqajna l-università nibdet minn hemm. Insomma bqajna ħbieb għall-aħħar 20 sena mbagħad. Ovvjament mardet u dejjem kienet tip ta' persuna kienet filantropika, dejjem kienet taħseb fuq ieħor. U bad darba minnhom għamtet naħseb tkun ħaġa xierqa li ikollha legacy along the lines of dak li kienet tgħix u kienet temmen fih. Tkellimna wkoll mal-parteċipanti ta' din l-isfida li ddiskrivewna kif kienu qed iħossuhom huma se jitilqu għal din l-isfida. Jien waħda milli ingħaqad mal-grupp l-aħħar u ili nipprepara minn Lulju. Apparti ovvjament is-sodisfazzjon kbir li għenna lil daw it-tfal tal-Etjopja. Il-muntanja hija challenge kbir għal fiżiku u mentalment ukoll. Diffiċli ħafna tal-familja warek, il-boyfriend. Diffiċli. Mhix daqshekk. Bej eċitata, bej le, taf kif tħossok naqra l-emotions jibdew jieħdu naqra bik. Ma nafx, I mean, you know, throughout the year isni konta tifitta xi ħaġa biex nagħmel mhux dejjem xogħol u dejjem hawn Malta, jiġifieri isni tħalt għall-avventura jiena. Imma wara ftit meta tħalt għaliha qisu mingħajr ma trid tiġi dik il-ħaġa tal-karità as well. Konna nitrejnjaw bħala grupp 3 darbit fil-ġimgħa, nitrekjaw matul il-ġimgħa ta' 3 sigħat u l-ħadd filgħodu nqumu kmieni nitrekjaw 5 sigħat. U apparti minn hekk ovvjament kulħadd trid in the meantime jitrejnja individwalment. It's going to be a very tough and grueling test, titrejnjajna li tajjeb u l-kull min kellimt issa wkoll mela għamel challenge għajdu li it's a life-changing experience. L-isfida Kilimanjaro bdiet 8 snin ilu permezz ta' inizjattiva minn dun George Grima li fl-aħħar 25 sena koordina diversi proġetti fost il-foqra fil-Brażil, l-Etjopja, il-Kenja u pajjiżi oħra. Il-proġett ta' din is-sena biex jinbena kindergarten se jkun wieħed brabta diretta ma' Malta, mhux biss għaliex il-fondi nġabru mingħand il-Maltin, iżda wkoll għal fatt li se jissemma għal Nirvana Zoppardi. Il-Kilimanjaro hija l-ogħla muntanja fl-Afrika b'iktar minn 5,000 metru il fuq mill-livell tal-baħar. Tul is-snin li fihom ġew organizzati dawn l-isfidi tal-Kilimanjaro kienu madwar 6 minn kull 10 li rnexxielhom jelbu din l-isfida u jilħqu din il-quċċata tant ibsa.